Seklu ilu huwa maħsub li n-nies kienu jgirfu l-bieb miflok iħabtu, iżda la darba ġew introdotti l-ħabbati bdew jintużaw bħala simbolu tal-istatus. Iktar kemm tkun kbira d-dar, iktar tkun kbira l-ħabbata tal-bieb. Uħud minnhom kienu kollhom l-arma tal-familja tagħhom biex jissimbolizzaw l-awtorità u l-pożizzjoni soċjali tal-familja. Sol kol kem aħna fuq dil-gżira, kemm inħawdu isa xempi ta' taħwid, bistaqs laqwa professuri, fil-pront naddu kelma ta' ġid. Sol ħilna taqtu fuq għattijħor, nifaraw fuq dik l-oħra fuq kullħat, ara bissek xaħat tejt fuqna, għax ma nafrulu għat. Banejt nirrepeti, ċerta law minnu għal-aqwa komedjant, id-diħku bija, għax t-xkil vera gwabbi ta' spigant. Id-sox minna lina nifmu kollox, nitkelmu ċara frontu blak tal-mod ġenwin, għax jek parir, ma natux minna nqasna ta' ċittadin. Qegħdin sew, smajt bis bassir. Grazie.